E fil-ġanet li għaddew nata bidu għal-kompetizzjonijiet ta' din is-sena tal-isport tas-sajta. Il-klab Hogdon Fishing organizza l-ewwel kompetizzjoni mill-kampjonat ta' doppji fix-xatt tal-isla. Kompetizzjoni li oriġinarjament kellha season or point with the line, iżda bidlet fl-aħħar ħin minħabba li ħadd qawwija. Ir-rabbieħa overall kienu Adrian Nelson u Peter Polazzo-Pardi segwiti fit-tieni post mill-aħwa Carmel u Alex Piteri. Fit-tielet post spiċċaw Noel Baldacchino u Dorian Formosa. Rabbieħa f'sezzjonijiet differenti kienu Paul Sammul flimkien ma' John Cardona u Marlon Tanti flimkien ma' Wayne Bugeja, Mario Bonici, Al One Sport.